Briju ferħ iżda fuq kollox sodisfazzjon. Dan hekk kif iktar minn 200 persuna inġabru f'taslima fejn sfidaw il-kesħa li jġib miegħu Diċembru u qabżu jgħumu. Inizjattiva bl-isem ta' Santa Swim li saret bris il-Malta Community Chest Fund Foundation. Net News kellem ma' uħud minn dawk li kienu għadhom kemm talgħu mill-lawma ta' 200 metru. L-ewwel darba tiegħi tħossok dak li qed tagħmel ġest sabiħ, tħoss il-pożittività mal-baħar friżat. Sidba tajba ħafna, jiena ġejt l-aħħar ftit snin, taf kif kawża inkredibilment ġusta ovvjament minħabba dak li tagħmel il-Community Chest Fund u kulħadd jagħmel il-biċċa sajra tiegħu aħna nħobbu nagħmu u allura qed nagħmlu din ħaġa. Qed tkun qed tagħti karità għall-istrina. U t-tieni tieħu pjaċiru kollu, tintaqa' man-nies tgħumu hekk naħli enerġija. Minkejja t-temp sabiħ li l-ġurnata tal-ħaġġ ġabet magħha il-kesħa ma naqsitx. L-organizzatriċi ta' din l-inizjattiva organizzata minn Thomas Smith Insurance li Jana Kakija stqarret li l-kesħa ma waqfitx in-numru sabiħ ta' nies biex jaqbżu jgħumu. Sissa din diġà l fuq minn 200. Nisperaw li nilħu anka 300 għax l-aktar li qatt kellna kien il fuq minn 300. So it-temp sabiħ forsi nġibu aktar nies, issa naraw. Li Jana Kakija kompli tgħidilna l-iskop wara din l-inizjattiva. Mela, din nagħmluha 20 sena dejjem blan li niġbru ammont sabiħ ta' flus biex nkun nistgħu nagħmlu donazzjoni lil Malta Community Chest Fund. L-akbar ammont li ġbarna kien ta' 15,000, so nisperaw din is-sena naqdu dak l-ammont ukoll. Kollu għal-ġid tal-poplu ħanajdu hekk li jkun jista' jigbadanja mill-Malta Community Chest Fund. Għal din l-inizjattiva tindiet il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka li tadbidu għal din l-inizjattiva fil-waqt li daw kollha li pparteċipaw ingħataw medalja. Preżenti kien hemm membri tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jagħtu l-assistenza tagħhom f'każ ta' bżonn.